jasbu bis-swit il-ronfon. Insellmulkom u nilqawkom għal programm ieħor ta' etimoloġija, il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Fil-programm tal-lum se niltaqgħu ma' George Farrugia li se jkellimna dwar il-pari galantom u gentlom. Għalikom, dawn iż-żewġ kelmiet ifissru l-istess jew għandhom tifsira differenti. Kif se jgħidilna dalwaqt il-kelliem, il-kelma galantom għandha żewġ tifsiriet pożittivi. Iżda maż-żmien kisbet ukoll tifsira negattiva minħabba li bdiet tingħat f'kuntest sarkastiku. Is-sarkażmu hija għamla ta' taħdid ironiku li waqt li fil-wiċċ jidher qiegħed ifaħħar, minn taħt ikun qiegħed jikkritika u joqros fil-laħam il-ħaj. Huwa għalhekk mela li wħud minnkom jaf qed tassoċjaw il-kelma galantom ma' interpretazzjoni negattiva, peress li l-kelma oriġinali spiċċat tintuża wkoll f'sens oppost. Dal-fenomenu jaffaxxinani wisq. Araw x'saħħa għandha l-lingwa biex sempliċement tidwira fl-intonazzjoni tagħna kapaċi tibdel sens ta' kelma li l-eruq tagħha huma sodi daqs iż-żonqor. Mod nuża l-aġġettiv pulit għal xi xogħol magħmul bir-reqqa jew għal xi ħadd raffinat u b'manjeriżmi tajbin, u mod nuża s-sarkażmu fl-istess aġġettiv biex nirreferi għal xi ħadd li pereżempju jitfewwaq fil-pubbliku u juri li ma jafx imur man-nies. F'dak il-każ, jekk xi ħadd jgħidlu pulit ukoll, it-tifsira mirquma ta' pulit tinbidel ta' taħt fuq. Mal-milja ta' żmien, minn ġenerazzjoni għal oħra, il-kelma oriġinali kapaċi tinbidel fit-tifsira tagħha. Ejja nsemmu eżempju ieħor. Il-kelma pastas pereżempju, oriġinarjament kienet tfisser għaddej, jew inkella dik il-persuna li ġġorr għal sigdu affarijiet li jkun xtara. Fl-imgħoddi, is-sinjur jew is-sinjura tad-dar kienu jmorru jixtru ma' xilsir jew għaddej, u l-pastas fl-aħħar kien iġorr it-toqol tat-tabija. Maż-żmien, il-kelma pastas ħadet tifsira oħra u saret tfisser bniedem ħamallu, vulgari u jagħmel affarijiet baxxi jew mhumiex etiċi. Tlaqna nisimgħu l-ewwel parti tal-programm tal-lum dwar il-kelma galantom u naraw ftit dal-bdil fit-tifsir kif iseħħ. Mela, illum se nitkellmu fuq żewġ kelmiet li ħafna jaħsbu li jfissru l-istess ħaġa eżatt, imma fil-verità ħanaraw li hemm differenza fit-tifsira tagħhom u waħda ma tistax tintuża flok l-oħra fil-kuntesti kollha. Ħanibdew bil-kelma galantom. Galantom, jekk inħarsu anke lejn il-grammatika tagħha, tista' tieħu wkoll il-forma fil-femminil galantoma. Galantom nirreferi għar-raġel u biex nirreferi għall-mara galantoma. Bħala etimoloġija, minn fejn ġejja l-kelma? Skont Akulina fid-dizzjonarju tiegħu jgħidilna li ġejja mit-Taljan galantuomo u Erin Seracin Longlot jgħidilna li ġejja mill-isqalli galantomu. Dina mhux l-ewwel darba li ġifi li mhux bil-fors naqblu dwar l-etimoloġija tal-kelma, sakemm ma jkollokx dokumenti preċiżi meta daħlet il-kelma ma tistax tkun dejjem 100%, imma tal-inqas qed nitkellmu li ġejja minn kelma Rumanza jew mill-isqalli jew mit-Taljan. Fit-Taljan galantuomo ġejja minn galante li tfisser xi ħadd onest, xi ħadd leali, xi ħadd li għandu prinċipji sodi. In-naħa t'isfel tal-Italja tfisser ukoll xi ħadd li għandu status soċjali għoli, xi ħadd li huwa borgiż, jiġifieri hawnhekk hija marbuta aktar ma' klassi. U fl-antik fit-Taljan kienet tintuża wkoll biex tirreferi b'mod edukat għal xi ħadd li ma kontx taf x'ismu, ġifieri ma tafx x'ismu tirreferi għalih bħala galantuomo. Fil-Malti, x'tifsira għandha fil-Malti? Id-dizzjonarji ewlenin taħna jaqblu bejniethom li għandha bażikament żewġ tifsiriet. Għandha t-tifsira ta' bniedem li huwa ta' integrità u ta' ġieħ, bniedem li tista' tafdaħ, bniedem li normalment iżomm kelmtu. Ġifieri qed nitkellmu fuq raġel sewwa, raġel ġust. Imbagħad hemm tifsira oħra li hija xi ħadd li huwa ġenerus. Tajjeb jiġifieri naf tmorru tieklu u da ma jaħsibx darbtej biex jaqbad jħallas ta' kulħadd. Ngħidu aħna ngħidu kemmu galantom. Xi drabi però l-kelma tintuża b'sens sarkastiku, bħal meta ngħidlek x'mort tajt fuqi galantom. U
U xi drabi għall-enfasi anke nżidula l-kelma sur quddiem, ngħidlek x'għamilt sur galantom. Hawnhekk sintendi jinbidel is-sens tal-kelma. Is-sens dan il-każ ikun xi ħadd li hu brikkun, xi ħadd ta' min jaħarbu, xi ħadd li jkun għamel xi waħda minn tiegħu. Għandna wkoll espressjonijiet oħrajn bil-kelma galantom, pereżempju iż-żmien galantom. Di tfisser li iż-żmien jirrimedja l-inġustizzji. Xi ħadd li jkun għadda minn xi inġustizzja ħafli tgħidlu żmien galantom. Ġifieri ma' żmien forsi l-inġustizzja li għadda minnu se tirrimedja u speċi ta' jieħu dak li ħaqqu. Għandna wkoll proverbju wkoll li jgħid fi ħwejjeġ ħaddieħor kulħadd galantom. Xi fisser dana il-qawl? Dana ifisser li inti meta tkun ġodarek u tuża l-affarijiet tiegħek toqgħod attent kif tużhom biex ma tonfoqx flus aktar milli suppost, tajjeb, imma mbagħad meta tkun qed tuża l-affarijiet ta' ħaddieħor, ma toqgħodx lura speċi ta' tajtu iva nista' nonfoq da mhux minn buti ħirġin da l-flus tajjeb, u allura lqgħu jgħidlek fi ħwejjeġ ħaddieħor kulħadd galantom. Fit-tieni parti tal-programm, George Farrugia issa se jkellimna dwar l-aġġettiv ġentlom. Nixtieq nieħu spunt minn kumment tal-kelliem li l-kelma ġentlom m'għandix il-femminil ġentloma, jew kelma oħra ekwivalenti li turi t-tjubija u s-sinċerità tal-mara. Hawn jista' jagħti il-każ li nsibu element sessista fil-lingwa. Però rridu niftakru li l-lingwa tirrifletti r-realtà tas-soċjetà. U meta ġiet iffurmata, il-mara ma kellix id-drittijiet u d-dinjetà li tgawdi llum. F'soċjetà maskilista fejn ir-raġel kien jiddomina f'kull aspett, il-ġentlomerija, jiġifieri l-imġiba ta' ġentlom, kienet kwalità assoċjata mal-irġiel. Din l-idea tfakkarni wkoll fin-nomastrat irġulija li fil-Malti missirietna dak iż-żmien ma ħassewx li għandhom joħolqu nom mill-kelma mara li juri l-istess prinċipju. Ma' żmien, meta l-mara kisbet aktar vuċi u dinjità, meta l-lingwa bdiet issir aktar inklużiva u meta l-lingwa bdiet tistabbilixxi il-vokabularju u l-idjomi tagħha, bdejna nisimgħu espressjonijiet li jagħmlu ġieħ lil-mara wkoll. Mal-kelma ta' raġel bdiet dieħla wkoll kelma ta' mara għal persuna matura u li kapaċi żżomm jew twettaq dak li twiet. Bdejna nisimgħu wkoll l-espressjoni sabiħa mara fuq in-nisa u mhux biss raġel fuq l-irġiel. U jekk dari konna nisimgħu min jgħid mara ta' dnub biex jirreferi għalija bħala prostituta, illum għandna l-espressjoni sabiħa mara tal-ġieħ li tingħad b'referenza għal dik il-mara eżemplari u li kapaċi ġġib rispett lil dak li jkun. Mela iva, minkejja li m'għandniex il-femminil ta' ġentlom, mara sewwa u ta' kelmta ukoll tista' tkun ġentlom. Tlaqna nisimgħu l-aħħar parti tal-programm tal-lum dwar il-kelma ġentlom. Imbagħad niġu għall-kelma ġentlom. Fuq livell grammatikali hawnhekk. Ġentlom m'għandix il-forma femminili, jista' jkollha il-forma femminili Malti jista' faċilment jgħidlek ġentloma, ma din rari tintuża, hekk qatt tintuża ngħid Italja qatt ma smajta ġentloma mhux bħal galantoma li ġieli smajta. X'inhi l-etimoloġija ta' ġentlom? Kemm akkulina kif ukoll Saraċinogloti jgħidu li ġejja mill-isqalli ġentilomu u fl-isqalli tfisser xi ħadd nobbli. Issa fil-Malti x'inhi t-tifsira proprja ta' ġentlom? Jekk niftħu d-dizzjonarju ta' Akkulina, insibu żewġ varjanti oħra għal din il-kelma. Nafu li fid-dizzjonarju ta' Akkulina nsibu ħafna varjanti. U għal din il-kelma Akkulina jagħti il-varjant ġintlom jew inkella gentleman. Qed ngħid gentleman għax la kitibha b'dak il-mod, jiġifieri semaħħa b'dak il-mod għax Akkulina normalment il-kliem Ingliż kien jikbu kif jisimgħu. M'għandniex għalfejn noħduha bi kbira li tiġi pronunzjata gentleman għax nafu li sa ftit żmien ilu anke hekk konna nippronunzjaw ħafna mill-kliem Ingliż, għadni niftakar eżempju s-sur Massina l-iskola kien konna l-assembli fil-ħodu, konna nkunu ħafna tfal ġo kurutur dejja u kien jgħidilna take away, don't leave your bugs in the way. Ġifieri la kienet tinstama miftuħa b'dak il-mod, mela Akkulina tiegħu wkoll bħala gentleman. U t-tifsira tagħha hija ta' raġel edukat, pulit, xi ħadd ġentili, xi ħadd li juri rispett
u ta' xi ħadd li għandu imġiba eżemplari bħal meta tajt mexa magħna ta' ġentlom. Jiġifieri hawnhekk għandha t-tifsira tal-kelma gentleman bl-Ingliż u minna hawnhekk joħroġ in-nom ġentlomerija. Erin Seracino inglott minn barra din it-tifsira ma' ġentlom iżid kriterju li nassoċjaw ukoll mat-tifsira ta' galantom li tkellimna fuqha ftit ilu u jgħid ukoll li ġentlom tfisser ukoll xi ħadd onest, sinċier u li ma jitħaqx bik u li tista' tafdaħ. Ġifieri hawnhekk qed naraw li jisom jidħlu fit-tifsira ta' xulxin. Imma b'mod ġenerali nistgħu ngħidu li għalkemm hemm xebħ bejn it-tifsira ta' galantom u ġentlom, jisom iż-żewġ kelmiet donhom jintrabtu ma' xejriet soċjali differenti. Għandek il-galantom li l-kelma aktar marbuta mal-irġulija u l-integrità u xi kultant anka ma' xi ħadd li jkun ġenerus u f'dan il-każ tintuża l-femminil galantoma. Imbagħad għandek ġentlom li aktar marbuta ma' manjieri edukati u ta' politizza. Jiġifieri biex nikkonkludu, xi ħadd jista' jkun ġentlom iżda ma jkunx galantom, jew inkella xi ħadd jista' jkun galantom imma ma jkunx ġentlom. Jintasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajf